Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena id-dħul rikorrenti tal-Gvern żdied meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Skont ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, id-dħul rikorrenti bejn Jannar u April kien ta' kważi biljun u 600 miljun euro. Meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet kien hemm żieda ta' 16.5%. Dan id-dħul rikurrenti żdied fuq is-sena ta' qabel anke minħabba li hawn aktar nies jaħdmu u l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Statistika li ħarġet aktar kmieni din il-ġimgħa mill-NSO turi li għall-ewwel darba f'ħafna snin hemm inqas minn 1000 persuna jirreġistraw għax-xogħol. Dawk jirreġistraw sa x-xahar ta' April kienu jgħoddu 963 persuna. L-akbar żieda fi dħul rikurrenti kienet ġejja mit-taxxa ta' dħul. Il-Gvern iddaħħal ftit iżjed minn nofs biljun euro. Mid-dħul mill-ħlas tal-bolla, il-Gvern daħħal ftit aktar minn 361 miljun euro. Minn din l-istatistika tal-NSO ħareġ ukoll kif bejn Jannar u April ta' din is-sena żdiedet anke n-nefqa rikurrenti meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Din in-nefqa tinkludi l-għajnuna minħabba l-pandemija li fil-perjodu in kwistjoni kienet ta' madwar 47 miljun euro. Il-benefiċċji tas-sigurtà soċjali f'dan il-perjodu kien jammonta għal iżjed minn 11 miljun euro. Fl-istess waqt, fl-ewwel 4 xhur tas-sena, il-Gvern investa iżjed minn 5 miljun euro biex iżomm il-prezz tal-fuel stabbli. Dan sar minħabba l-isfidi li għaddejjin madwar id-dinja hekk kif il-prezzijiet tal-fuel u l-gass żdiedu kullimkien. Biex il-prezz ikun jista' jibqa' stabbli, il-Gvern naqqas is-sisa li tiġi intaxxata minn fuq il-prezz tal-petrol u bekk tilef id-dħul mit-taxxa.